Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. It-temp fuq il-Gżejjer Maltin illum kien imsaħħab bix-xita fil-għodu. L-ogħla temperatura 26 grad Celsius. Xita fl-aħħar 24 sija 1.7 mm. Xita mill-ewwel ta' Settembru il hawn 140 mm. Nagħtu ħar sarejn kif mistenni jkun għada t-temp u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun bil-possibilità ta' ħalbit tax-xita għall-ewwel li jsir ftit imsaħħab. Rieħ mill-punent ma jistru forza 5 li jsir forza 6. L-ogħla temperatura 24 grad Celsius. L-inqas temperatura 20 grad Celsius. Temperatura tal-baħar 23 grad Celsius. Indiċi UV 5. Il-ġimgħa it-temp mistenni jkun bil-ħalbiet iżolati tax-xita. Is-sibt it-temp ikun bil-maltempati bir-rat. Il-ħadd it-temp ikun bil-maltempati bir-rat. It-tnejn it-temp ikun bil-ħalbiet iżolati tax-xita. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġiblilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.